Hemm bżonn riforma fil-qasam tal-edukazzjoni fejn it-tagħlim ma jkunx ibbażat biss fuq l-informazzjoni imma li l-istudenti jiffurmaw ruhom bħala ċittadini aħjar għal pajjiżna. L-tfal għandhom l-opportunità li l-informazzjoni li jkollhom available huma jiddiskutuha. U allura hemmhekk ikunu qegħdin jaħsbu fuq dik l-informazzjoni li qegħdin nagħtuhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal dan waqt li kien qed jieħu sehem f'inizjattiva illi saret fejn il-pubbliku seta' jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu lill-kap tal-partit fuq Facebook. Dwar il-problema tal-kirjiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din hija sitwazzjoni delikata u li qed tinkwieta lil diversi persuni, sitwazzjoni deskritta minnu stess bħala bomba soċjali tal-ħin. L-oppożizzjoni qiegħda ssejjaħ il-gvern u qed nieħu pjaċir il-gvern allura ta' każ għaliex aħna qegħdin nagħmlu l-aġenda f'dan is-sens u l-gvern qiegħed isegwi u hemm bżonn li l-gvern isegwi ħalli nsibu s-soluzzjonijiet illum. Jekk il-gvern ma jsib soluzzjonijiet illum, l-oppożizzjoni meta tkun fil-gvern se tkun qiegħda tindirizza. Bernard Grech kellem ukoll dwar realtajiet illi għaddu minnhom il-familji ta' tfal b'diżabilità fosthom it-tħassib tagħhom meta jiġu niesa jħallu l-tfal warahom. Għalhekk fid-dawl ta' dan huwa qal li l-gvern għandu jagħmel iktar u jindirizza din il-problema attwali. Dwar pensjonijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li huwa importanti li wieħed iħares lejn din is-sitwazzjoni b'mod miftuħ. Nidejna proċess ta' konsultazzjoni u l-Partit Nazzjonalista ħajkun fuq quddiem biex jagħti soluzzjonijiet anki fil-qasam tal-pensjonijiet. Dwar is-sitwazzjoni tal-COVID, Bernard Grech qal li din qed taffettwa lil kulħadd mod partikolari lill-anzjani li jinsabu fid-djar tal-anzjani fejn ilhom mifrudin mill-eżiż tagħhom għal diversi xhur. Dan il-gvern jien nibqa' nappellalu biex jara kif jiżdiedu anke servizzi ta' sostenn anki psikoloġiku lil dawn l-anzjani jekk ma nistgħux insibu mezzi oħra kif għall-inqas għal ftit mumenti nagħtuhom l-opportunità li joħorġu minn ġewwa d-dar tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-Partit Nazzjonalista qed iħejji pjan u proposti għal diversi setturi fosthom dak tal-enerġija b'diskussjoni kontinwa ma' diversi entitajiet konċernati. Qegħdin nimxu l-qoddim, se nibqgħu nimxu l-qoddim però maħnis se naqdaw qalbna għaliex meta inti tkun fuq in-naħa tajba, meta inti l-intenzjoni tiegħek hija li tagħmel il-ġid, meta inti jkollok tim kumpatt maqut f'direzzjoni waħda kif qegħdin, allura hemmhekk se nagħmlu avvanzi kbar u se nkunu qegħdin lesti biex inkunu iva gvern alternattiv. Marija Franca Lanza, Annet News.